Bħal-bqija tal-poplu l-membri tal-kabinet ta' Roberta Bela jinkwetaw. Iżda, għad-differenza minn ħaddieħor, huma għandhom ir-responsabilità u aktar minn hekk id-dmir li jżommu lill-familji Maltin u għawċin siguri. Wara li matul il-jum ta' tlieta l-poplu Malti xokja ruħu b'dak li ra jseħħ fuq filmati pubblikati online bil-bini li twaqqa nofsa triq f'Birkirkara, l-erba' filgħodu Net News staqsa lil uħud mill-membri tal-Kabinett ta' Bela x'azzjonijiet se jittieħdu quddiem dawn l-abbużi ripetuti. Il-Ministru Mirjam Dalli minnata sostniet li bħal kull individwu tinsab inkwetata. Iżda meta staqsejni għax se jagħmlu bħala gvern hija evitat milli twieġeb. Il-filmati tal-bieraħ, Ministru, nkwetawk? X'filmati? Filmati tal-bieraħ tal-relatat mal-kostruzzjoni bil-ġebel jaqaf nofs ta' triq, inkwetak? Il-filmati tal-bieraħ ikun hemm ħafna filmati tispeċifika li ma filmati tkun qed tgħid. Nasab kwalunkwe inċident bħal dak jinkwieta lil kulħadd. Ma taħseb li għandu jsir xi ħaġa xarej u ġimgħa ilu għad binja u sfortunatament kien hemm mewta traġika. Issa l-bieraħ rajna dawk il-filmati. Taħseb li xi ħaġa Kristall, ġifieri qed ngħidlek li kwalunkwe filmat bħal dak, ovvjament li jinkwieta lin-nies. Jiena ninkwieta kif jinkwitaw in-nies komuni. Il-politiċi mhumiex xi ħaġa maqtuha min-nies, il-politiċi jaħsbu bħan-nies u jinkwetaw bħan-nies. U naħseb qed inkun ċara kristall f'dak li qed ngħid. X'ħajsir għax kulħadd qed jinkwieta. Grazzi ħafna. Aktar minn xarejn wara traċedja li seħet f'Kordin fejn fit-tiġrif ta' binja terba solari li kienet għadha taħt kostruzzjoni tilfħajtu żagħżugħ Jean Paul Sofija, it-tlieta setet faċilment seħet traċedja oħra. Waqt li l-familja ta' żagħżugħ għadhom qed jistennew li ssir ġustizzja fejn lanqas għadu ma ġie arrestat ħadd dan is-settur intlaqat minn każ ieħor serju ta' abbuż u negliġenza. Dan kif sar magħruf illi lissa ex-chairperson tal-Aġenzija tal-Bini u l-Kostruzzjoni Marija Xkembri Grima kienet għadha tipprattika ta' perit b'konflitt ta' interess ċar u li kienet istess il-perit li kienet ħsieb dan il-proġett f'Birkirkara. Filwaqt li l-Ministru responsabbli Stefan Zrinzo Azzoppardi għadu fil-muta fejn lanqas biss ordna sospensjoni ta' Xkembri Grima iżda kellha tkun illi tirriżenja, anke s-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet offra ebda soluzzjonijiet għal dawn l-abbużi. Il-filmati l-bieraħ brabtam mal-ixu tal-kostruzzjoni rajthom inkwetawk? Jinkwetawni ovvjament għax ovvjament jiena missieri ma fl-aħħar mill-aħħar naf li għandna istituzzjonijiet b'saħħithom u l-parilna til-kulħadd huwa ħallu li l-istituzzjonijiet jaħdmu. Gvern x'inhu jagħmel fuq għax dawn f'xarej u ġimgħa mhux l darba li rajna kien hemm każ traġiku wkoll. Qed inħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom. Għandna fiduċja sħiħa fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fil-persuni kollha li operaw fl-istituzzjonijiet tagħna u ovvjament minn dak li joħroġ minn dak li qegħdin jagħmlu l-istituzzjonijiet aħna nieħdu l-passi kif dejjem għamilna. Intant, wara dan il-każ xokkanti l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin qed tagħti l-aħħar twissija lill-kuntratturi. Fi-stqarrija l-MDA insistiet li qed tagħti l-aħħar twissija lill-operaturi fis-settur tal-kostruzzjoni u mhux se tittollera aktar aġir ta' abbuż. Fil-waqt li l-MDA tibqa' titfa' pressjoni fuq il-Gvern sabiex iddaħħal sistema ta' liċenzjara għall-operaturi f'dan il-qasam. Bil-banda l-oħra, l-Kamra tal-Periti ħabret li fettet investigazzjoni dixxiplinarja fil-konfront ta' Marija Xkembri Grima li tista' twassal għas-sospensjoni tal-warrant tal-Perit. Dan brabta mill-istess każ li l-Kamra deskrivit bħala diżastru komplet u sfaċċat u li qatt ma raw bħalu. President tal-Kamra tal-Periti Andrea Pizzuto saħaq li pajjiżna laħaq punt fejn l-arroganza u s-sens ta' impunità qed joħloq allarm kbir. Barabta ma' dan il-każ, l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni multat lill-Kumpanija tal-Kostruzzjoni ta' Charles Polidano 5,000 euro filwaqt li l-iżviluppatur Marka Ġus li huwa sieħeb mal-iżviluppatur Joseph Portelli ġie multat 3,150 euro.